Il-Partit Laburista wetta investiment kbir fil-medja sabiex ikun jista' jikkomunika l-messaġġ tiegħu b'kull mezz possibbli u sabiex jilħaq lil kulħadd. Fosthom permezz ta' One, il-Gazzetta Kulħadd, il-podcast Isma' Din u anke The Journal. Għalet dan il-kap tal-komunikazzjoni u kelliema tal-Partit Laburista Norma Saliba fil-Gazzetta Kulħadd. Birabta mal-elezzjoni ġenerali li għaddiet fejn il-Partit Laburista reġa' kiteb l-istorja bir-raba' rebħa konsekuttiva. Hija qalet kif il-ħidma bdiet billi ssaħħaħ l-istazzjon One, tant li kien hemm rekord ta' udjenzi fejn għal sigħat sħaħ kien ikun l-aktar stazzjon segwit f'pajjiżna. Tenniet li din l-istrateġija komplet tiżdied fid-doża meta tħabbret l-elezzjoni ġenerali, kif One inbidel fi stazzjon tal-aħbarijiet u ġrajiet kurrenti. Qalet ukoll kif kien hemm tim ta' nies iffukat fuq kif il-messaġġ se jiġi preżentat b'mod ċar, konsistenti u immedjat. Saliba qalet kif l-aktar mument li baqa' mnaqqax f'moħħha kien il-mass meeting fuq il-Fosos, bid-diskorsi tal-Prim Ministru tal-mara tiegħu Lidja Bela u tad-deputati mexxejja Ian Borg u Elix Aġus Saliba, kif ukoll bl-ispettaklu tad-DJ internazzjonali Armin van Buuren. Qalet kif minn barra l-eluf li attendew dakinhar fuq il-Fosos kien hemm eluf kbar ukoll li segwew fuq it-televiżjoni u l-midja soċjali. Fil-fatt istma' li kien hemm mal-200,000 ruħ isegwu, xi data kemm il-Partit Laburista tassew iħoss il-polz tan-nies. Norma Saliba qalet kif it-tħabbira tar-riżultat u l-wasla tal-Prim Ministru Roberta Bela fis-sala tal-att tal-voti fin-Naxxar kienet emozjonanti ħafna, tant li kienet qisha ħolma meta l-Partit Laburista kiseb ir-raba' rebħa elettorali konsekuttiva. Qalet li emozjonanti wkoll kienet il-mixja tul triq ir-Repubblika fil-jum tal-ġurament tal-ħatra tal-Prim Ministru. Il-kap tal-komunikazzjoni qalet li l-kollaborazzjoni bejn it-tim tal-komunikazzjoni, il-kandidati u tmexxija tal-partit kienet tajba ħafna, għax kulħadd kien iffukat biex il-Partit Laburista jibqa' l-akbar forza politika f'pajjiżna. Hija temmet turi l-apprezzament tagħha lejn in-nies hekk kif mingħajr l-appoġġ u l-fiduċja kieku l-Partit Laburista ma kisibx maġġoranza oħra kbira r-raba' darba, hekk kif spikkaw l-esperjenza u l-kompetenza kif ukoll l-awtentiċità u l-umanità.